Lodwa tajba, illum is-Sibt 12 ta' Settembru, tifkira tal-isem tal-Imqazza Verġni Marija. Nilqakom għal Quddiesa u Rużarju immexxija minn Dunġi Mibonniċi. Fl-Evanġelu tal-lum Ġesu jistaqsi għaliex issejħuli mulej mulej u mbagħad ma tagħmlux dak li ngħid jien. Matul din il-Quddiesa naħsbu f'kemm il-darba inqasna milli nagħmlu dak li għallimna hu u nitolbu bl-interċessjoni ta' Sitna Marija għal dawk li qed jitolbu biex jarfu dak li l-mulej jixtieq minn ħajjithom. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, Amen, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. Il-koll minn fejn aħna nerfgħu qalbna lejn Alla b'sens ta' gratitudni għall-imħabba tiegħu għall-grazzi kollha u għaliex l-istorja ta' ħajjitna qiegħda f'idejh. Illum ukoll nagħmlu t-tifkira tal-isem ta' Marija. Nitolbu titlob magħna u għalina. Ħuti biex niċċelebraw kif inhu xieraq din il-Quddiesa jew narfu n-nuqqasijiet tagħna u nitolbu maħfra lil Alla. Iben Alla li twelidt minn xebba u sirt ħuna mulej ħniena. Mulej ħniena. Iben il-bniedem li taf u tader in-natura dajfa tagħna l-bnedmin, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Iben il-kbir tal-Missier li ssalva lil ħutek u twassalhom fis-sema, mulej ħniena. Mulej ħniena. Eħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna, iwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla, Ibnek l-Aziz huwa jmut fuq is-salib ried li l-Imqazza Verġni Marija li hu għażel biex tkun ommu, tkun omna wkoll. Fil-ħnina tiegħek lilna li nistkennu taħt il-ħarsien tagħha, għatina l-faraġġ aħna u nsejħula omna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu, Alla wieħed għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostlu lil Korintin. Eżis tiegħi, aħarbu l-Alla tfolozz. Lin-nies aqlin qiegħed inkellem, qarblu intom kull ma ngħid. Il-kalċ imbierek li fuq ngħidu l-barka mhuwiex għaqda mad-demm ta' Kristu u l-ħobs li naqsmu mhuwiex għaqda mal-ġisem ta' Kristu għax l-ħobs ħobża waħda, aħna li aħna ħafna, aħna ġisem wieħed, il-koll kemm aħna nieħdu sem minn ħobża waħda. Ħarsu lejn Iżrael skont il-ġisem. Dawk li jieklu l-vittmi mhumiex għaqda mal-artal. X'irrid ngħid? Li l-ikel mogħti lil Alla tfolozz jiswi xi ħaġa? Jew li l-idoli huma xi ħaġa? Ngħid li s-sagrifiċċji li joffru l-pagani lid-demonju joffruhom u mhux lil Alla. Jien ma rridx ngħid li intom tidħlu f'għaqda mad-demonji. Ma tistgħux tixorbu x-xorb tal-mulej u x-xorb tad-demonji. Ma tistgħux taqsmu fil-mejda tal-mulej u fil-mejda tad-demonji. Jew se nqajmu lejra tal-mulej. Jaqgħu aħna aqwa minnu. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Assal minn wiġbu flimkien lilek mulej noffru sagrifiċċju ta' ratt il-ħajr. Lilek mulej noffri sagrifiċċju ta' ratt il-ħajr. Xirott lil mulej għal ġid kollu li għamel miegħi. Nolli l-kalċi tas-salvazzjoni u isem il-mulej insejjaħ flimkien lilek mulej noffru sagrifiċċju ta' ratt il-ħajr.
lilek mulej noffru sagrifiċċju ta' ratt il-ħajr u isem il-mulej insejjaħ. Intemm il-mulej il-wedijiet tiegħi quddiem il-poplu tiegħi kollu, flimkien lilek mulej noffru sagrifiċċju ta' ratt il-ħajr. Jekk xi ħadd iħobbni, iħares kelmti jgħid il-mulej, u missieri jħobbu, u aħna niġu namru għandu. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: ma hemmx siġra tajba li tagħmel frott ħażin, kif anqas ma hemm siġra ħażina li tagħmel frott tajjeb. Kull siġra mill-frott tagħha tingħaraf. Ħadd ma jiġbor it-tin mix-xewk, anqas l-għeneb mill-għollieq. Il-bniedem tajjeb mit-teżor tajjeb ta' qalbu joħroġ it-tajjeb, u l-bniedem ħażin mit-teżor ħażin tiegħu joħroġ il-ħażin, għax mill-abbundanza tal-qalb jitkellem il-fom. Għaliex issejħuli mulej mulej u mbagħad ma tagħmlux li ngħid jien? Kull min jiġi għandi u jisma' kliemi u jagħmel dak li ngħid jien, ħanejdilkom lil min jixbaħ. Jixbaħ lil wieħed li rid jibni dar, ħaffer fil-font, sa ma sab il-blat, u fuqu qiegħed is-sisien, imbagħad għamlet xita bil-qliel, il-wied niżel b'qawwa kbira għal fuq dik id-dar, imma ma setax jeżżiżha għax kienet mibnija tajjeb. Iżda min jisma' kliemi u ma jagħmilx li ngħid jien, jixbaħ lil wieħed li jkun bena daru fuq l-art mingħajr ma qiegħed sisien. Il-wied niżel b'qawwa kbira għal fuqha u minnu fih iġġarfet u saret ħerba kbira minn dik id-dar. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Il-Vanġelu dejjem jolqotna l-ewwel nett kemm Ġesu kien verament bniedem, isemmi it-tin u l-għeneb, tin kważi għadda l-istaġun tiegħu ma l-għeneb qegħdin fi żmienu, hekk Ġesu hekk jaraf kif kull siġra jekk hija siġra li hija tagħti l-frott u frott tajjeb mela ħa tagħti frott li huwa sabiħ u tajjeb. Hekk ukoll siġra li hija ħażina. Jieħu l-eżempju wkoll mill-bini. Kien josserva, kien jitgħallem, imma mbagħad jgħaddina xi ħaġa importanti. Hekk illum fil-tifkira tal-isem ta' Marija, hekk tajjeb ukoll li aħna insaqsu x'jagħtina isem. Aħna ngħidu l-espressjoni x'hekk dak għamel isem għalih innifsu jew għamel isem għal Malta. Imma x'inhu dak li jagħtik isem sabiħ? X'inhu dak li tal il-Marija isem sabiħ? Meta mmur ir-raħal hekk nies li forsi ma nkunx għadni nafhom ma jsaqsunix biss inti x'jismek, ma jsaqsuni wkoll inti ta' min int u fejn toqgħod. Hekk dik il-kelma ta' min int u mbagħad insemmi il-laqam tal-familja iddaħħalni wkoll fi-storja sabiħa, fi-storja li tarrikkixxi l-isem tiegħi. U hekk ukoll Marija tallimna s-sabiħ tal-Vanġelu. Ta' min int. Hekk Marija għamlet isem għaliex isimha marbut ma' Alla. Hija Om Alla, Om Ġesu. U għaliex għamlet dik iċ-ċentru ta' ħajjitha imbagħad minnha joħroġ frott sabiħ, frott tajjeb. Ġesu jgħidilna siġra tajba tagħti frott tajjeb. Mill-milja tal-qalb jitkellem il-fom. X'hemm f'qalbek? Ta' min hija qalbek? San Pawl jgħidilna attenti tqimux Alla tfolozz. Jaqgħu aħna aqwa minn Alla. Jekk jew nagħmlu din l-ewwel għażla, jekk irridu isem għalina nfusna mhijiex l-għażla li nimpressjona,
Min jażel li jimpressjona għal ftit żmien, forsi ftit snin, imma mbagħad wara ma ssib xejn. Hekk imma min bħal Marija, hekk qalbu mimlija balla, imbagħad minnu joħroġ il-frott sabiħ dak li huwa ta' Alla. Imma mbagħad ukoll il-mistoqsija fejn tgħix, fejn toqgħod. L-ewwel dixxipli wkoll saqsew lil Ġesu inti fejn tagħmmar, fejn tagħmmar. Illum Ġesu jagħti din l-istorja min jiġi għandi u jisma' kliemi u jagħmel dak li ngħid jien. Dak il-persuna huwa bħal min mhux benadar, imma l-ewwel għamel is-sisien, għamel il-pedamenti. Hemmhekk id-dar tkun soda u jgħidilna jisu ta' xejn tuża l-isem ta' Alla jekk imbagħad ma tfittix li tgħix il-ħajja ta' Alla. Allura mbagħad id-dar tiegħek tispiċċa fix-xejn. L-isem tiegħek jintilef. Filwaqt li Marija turina triq oħra għaliex l-għażla tagħha ma kienitx x'ħan jieħu minnha din. X'ħan jieħu għalija minnha. Il-mistoqsija tagħha kienet kif inkun il-qaddejja tal-mulej. Kif dak li ngħix, kull deċiżjoni li nagħmel tkun għal dak li jixtieq Alla u għan-nies li Alla jpoġġini għalihom. L-ewwel Ġesu mela ħajjita dedikata għalih. Fuq is-salib fejn jidher li ħajjispiċċa kollox, kienet kapaċi tadatta għal mod ġdid kif Alla stidina biex tħobb. Hawn u ibnek. U hemmhekk saret l-umanità li sem tagħha mhux intilef, mhux ċkien f'dak il-moment traġiku, ma pjuttost l-isem tagħha kiber. Għaliex? Għax il-mistoqsija tagħha ma kienitx x'se nieħu jien, kif se jkolli jisem għalija, kieku hemmhekk kienet tintilef f'dak il-moment fejn tara li l-liben tagħha jiġi imżeblaħ u jiġi maqtul. Imma għaliex il-mistoqsija tagħha kienet għal min jien, lil min Alla qed jisilni biex inħobb, għal min se nagħti ħajti. Imbagħad l-isem tagħha beqa' jissaħħaħ tul is-snin sal-ġurnata tal-lum. Ejjew ukoll aħna nsaqsu anke f'dal mument forsi partikolari, diffiċli li għaddejjin minnu, nħallu din mistoqsija iddawwalna. Ta' min jien, għal min jien, għal min Alla qed jistedinni biex niddedika l-imħabba tiegħi. Hekk hawn min fl-isfida tax-xogħol fejn jaħdem, hawn min fl-isfida tal-edukazzjoni, hawn min fil-kuntest ta' mart. Hekk f'kull post nista' jiena niddedika l-imħabba tiegħi. Hekk u Alla hemmhekk jagħtini mbagħad l-isem tiegħu. Hekk ta' min int, qalbek ta' Alla jew ta' xi ħaġa li tgħaddi. Id-deċiżjonijiet tiegħek fejn toqgħod, fejn qed tpoġġi l-għażliet tiegħek. Hija tażel li tibni pedament sod li tagħmel dak li qed jitlob Ġesu, iddedika ħajtek għal ħadd ieħor u jkollok l-isem tiegħek sabiħ bħalma huwa l-isem sabiħ ta' Marija omna. Fil-waqt li nirringrazzjaw lil Alla għaliex jagħmilna tiegħu, Alla jorbot qalbu magħna, Alla tagħna. Aħna wkoll nafdawh bit-talbiet tagħna tolbu l-ewwel nett għall-Knisja hekk għalina l-koll biex aħna wkoll hekk nifirħu b'dak li huwa ta' Alla fina u nagħmlu ġieħ lill-isem tagħna bħala nsara. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-familji u għal dawk involuti fl-edukazzjoni, għal dawk li jmexxu l-iskejjel, għall-edukaturi, għal dawk li jgħalmu l-katekiżmu, hekk biex f'dan iż-żmien partikolari u anke ta' sfida l-mulej ikompli isaħħaħna biex nagħtu l-aħjar u nagħtu dinjità speċjalment lit-tfal u ż-żgħażagħ. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal min qed ibati mill-ġieħ, hekk forsi hawn min għamel operazzjoni, min għadda minn xi inċident partikolari, għal dawk li qed jitħabtu mas-solitudni u jinsabu weħidhom, hekk mulej hekk agħti s-sostenn lilhom f'dak li għandhom bżonn, u agħti wkoll għajnuna lil familjari u lil dawk kollha l-professjonisti li qed jaħdmu fil-qasam tas-saħħa u fid-djar tal-anzjani. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej.
Ibgħat fuqna wkoll mulej l-Ispirtu tiegħek biex inkomplu nieħdu ħsieb il-ħolqien li inti afdajtinna f'idejna. Għamel li aħna nagħtu glorja lilek bil-mod kif nieħdu ħsieb dak li inti tajtna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej aħna nfaħruk u nirringrazzjawk għaliex tant inti tħobb lilna u tieħu ħsieb l-istorja ta' ħajjitna. Kompli mexxina bl-Ispirtu tiegħek, spirtu ta' kuraġġ u ta' paċi tal-qalb. Bi Kristu Sidna. Amen. Mbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għaliex fit-tjubitek tajtna dan il-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Mbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għaliex fit-tjubitek tajtna dan l-inbit li qegħdin nofrulek frott id-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tagħna jkun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerti tagħna u ibdilhom fil-misteru tas-salvazzjoni biex bil-qawwa tiegħu u bl-imħabba ta' Marija Omm il-Knisja nitħeġġu biex jistħoqilna nissieħbu dejjem aktar magħha fl-opra tal-fidwa. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Ejjew nirringrazzjaw lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Quddies, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. U nfaħruk u nberkuk waqt li qegħdin nagħtu ġieħ lill-Verġni Mqazza Marija. Bil-qalb la teba kif laqet il-verb tiegħek u stħaqqilha tnislu fil-ġuf tagħha ta' Verġni. Tat lid-dinja lil dak li ħalaq kollox u hekk waqfet mal-Knisja fil-bidu tagħha. Ma' ġenb is-salib laqet l-aħħar xewqat tal-imħabba ta' Alla għalina biex tħares bħala wlieda il-bnedmin kollha imnislin għal ħajja tas-sema bil-mewt ta' Kristu. Sieħbet it-talb tagħha ma' dak tal-Apostli. Hija u magħhom kienet tistenna il-miġja tal-Ispirtu mwiet u bekk saret ixbija tal-Knisja titlob. Imtella fil-glorja tas-sema b'imħabba ta' Omm tieħu ħsieb il-Knisja fid-dinja u tħarisha fil-mixi tagħha lejn is-sema sa ma jasal jum il-mulej fis-sebħ kollu tiegħu. Għalhekk flimkien mal-Anġlu l-Qaddisin intennulek li nota tifħir u ngħidu bla qiegħda. Quddies. Quddies, Quddies. Mulej Alla tal-Eżerċiti. Is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Imbierek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Quddies tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati, ħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam tal-id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġarat il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu ixorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li qed jgħinu mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek u ħenna għalina l-koll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Ħankunu flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu flimkien it-talba li għallimna Sidna Ġesu Kristu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. La daħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna. Ħankunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu inti qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja atina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu dak li jneħħi d-nub tad-dinja ħen jinaħna li mistednin għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu issa li tqarbilna bir-ran tal-fidwa u tal-ħajja miċ-ċokontana nitolbuk mulej li l-Knisja tiegħek bl-għajnuna ta' Marija Verġni Om tgħallem il-bxara tajba lill-ġnus kollha u timla l-art kollha bil-qawwa tal-Ispirtu Santu bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom U miegħek ukoll. u jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lil mulej Idroddu ħaj lill-Alla. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' tal-tana, ħlesejna waqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Marija Santissima, uri li inti jomna għalik jisma' talb tagħna dak li twilet għalina u rrid ikun iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna, ħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Konsidraw l-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabbar lil Sittna Marija li kellha tkun Om Alla. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfrilna dnubietna bħalma nafru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla jitlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla jitlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla jitlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla jitlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija
bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, jitlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, jitlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, jitlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, jitlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, jitlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, jitlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Kontemplaw it-tieni misteru tal-ferħ meta Sittna Marija marret iżżur lil qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikolli trid int kif is-semek hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum affrinna dnubietna bħalma nafru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, jitlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, jitlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, jitlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, jitlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, jitlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, jitlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, jitlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, jitlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, jitlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Kontemplaw it-tielet misteru tal-ferħ meta Sidna Ġesu Kristu twieled fl-art ta' Betlem. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikolli trid int kif is-semek hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum affrinna dnubietna bħalma nafru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, jitlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, jitlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, jitlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, jitlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, jitlob għalina mdinbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem għal dejjem ta' dejjem. Amen. Kontemplaw ir-raba misteru tal-fer meta sitna Marija preżentat lil bina Ġesu fit-Tempju. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikolli trid int kif is-semek hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum affrinna d-dubietna bħalma nafru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Kontemplaw il-ħames misteru tal-fer ta' sitna Marija tilfet lil bina Ġesu wara 3 ijiem sabitu fit-Tempju jiddisputa mad-dutturi. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikolli trid int kif is-semek hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum affrinna d-dubietna bħalma nafru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Quddiesa Marija Alla jitlob għalina mdinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla jitlob għalina mdinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla jitlob għalina mdinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla jitlob għalina mdinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla jitlob għalina mdinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla jitlob għalina mdinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slim għalik Sultana, om ta' ħnina, ħajja ħlewwa u ta' matana. Slim għalik lilek ingħajtu għalli aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmu. Ejja mela avukata tagħna daw għallejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-trufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli trid int kif is-semek hawn fl-art. Obżna ta' kuljum agħtina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-denja. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla jitlob għalina mdinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem Daw ta' dejjem jiddifu. jistrieħu fis-sliem Amen. litanija tal-Madonna. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu smana. Kristu il-qattal btana. Kristu l-qattal btagħna. Missier eterna Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om u xebba. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdussija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddissin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tar-Rużarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina Tlob għalina Quddiesa Alla. biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. Talba lil San Mikil.
San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju, irgħażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Nitolbu u Alla f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-demm tiegħek hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna il-fidwa tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Faħru lil Alla flimkien ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek għall-qalb imqazza tiegħu, imbierek id-demm għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierka kbira Alla Marija Santissima, imbierka l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbierek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbierek San Ġusepp Arus Kastismu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu. B'hekk naslu fit-tmiem dan il-mument ta' talb. Infakkarkom li fis-6:30 tal-lejla tixxandar Quddiesa mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu. Għada filgħodu fid-9:30 l-Arċisqof Charles Xikluna se jiċċelebra Quddiesa mid-dar tal-Providenza is-Siġġiewi li qed tfakkar il-55 anniversarju mit-twaqqif tagħha. Ninfurmawkom li t-tfal jistgħu jsegwu l-liturġija tal-ħadd fuq il-website bkids.mt. Inħeġġu lit-tfal u lill-ġenituri biex iżuru din il-website u jidħlu fis-sezzjoni Liturġija tal-ħadd. Min jixtieq jgħin lill-Knisja f'Malta tkompli l-ħidma tagħha fis-soċjetà huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċeżi ta' Malta, Kurja tal-Arċisqof, Pjazza San Kalċidonju, Furjana. Aktar dettalji ssibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi tal-ġenerożità tagħkom u nsellmilkom.